Min ibidda l-imkien, ibidda l-ventura. Għaliex traddi għal kull xibel sura. Min ibiddel l-imkien, ibiddel il-ventura. Għaliex li radi għal kull xiber sura. Hemm mart bajda u hemm mart sewda u ħamra, aktar minn ħedawn, hemm trid minna tmarra. Din Alania, jew kif kien isejħilha Pietru Kaxaro, il-kantilena, kien jannija biss qatt ma kitiba. Fija janni illi jekk taqalek darek, fittex post ieħor fejn tgħix. Dan kien riżultat ta' ġrajja f'ħajtu li kienet weġġatu. Pietru kien notar u din Alania hi l-unika waħda illi nafu biha. Pietru Kaxaro kien iben il-Jun u Zuna Kaxaro u kienu jqogħdu l-imdina. Ta' Kaxaro kienu familja tat-Tajjeb u Pietru kellu fost oħrajn ġixtidjar l-imdina u artijiet San Pawl il-Baħar, il-Busket, il-Mosta u s-Siġġiewi. Dawn kien ħallihom fit-testament tiegħu lid-Dominikani tar-Rabat bħala il-werrieta universali tiegħu. Waqt illi il-werrieta partikolari kienu is-seba' l-siera meħlusa tiegħu, Mart ħuħ u Bina u n-neputija tiegħu Ġagba. U naraw għaliex iktar tard. Fl-ewwel ta' April tal-1438, Pietru Kaxaro leħaq notar pubbliku u wara imħallef f'Għawdex u Malta. Jien, Pietro Kaxaro, bħala mħallef niddikjara li wara l-provi li rajna li tlob ħaq fuq l-eċċellenza tiegħu Isqof Giovanni Paternò li wettaq atti ta' korruzzjoni u għalhekk qiegħed nitlob rimedju skont il-liġi. Jien bħala Isqof bil-poteri li tagħtini l-Knisja mqazza qiegħed hawn niddikjara illi Pietro Kaxaro hu taħt interdett u skomunika skont il-liġi tal-Knisja mqazza Rumana. Dan il-każ dam għaddej argumenti kontra argumenti waqt li Pietru Kaxaro baqa' bl-interdett u l-iskomunika. Imma baqa' jsostni għall-ġustizzja. Fl-aħħar l-Isqof kellu jbaxxi rasu għat-talbiet ta' Kaxaro u l-Kunsill tal-Imdina u bis-saħħa hekk tneħħa kemm l-interdett u anke l-iskomunika minn fuq Pietru Kaxaro. Għadda żmien u Pietru kellu jiffaċċja problemi oħra. Pietru ma rridx nikwetak, imma ma nixtiex li nibqgħu hekk kif aħna, jeħtieġ li nkunu ta' xulxin bil-liġi. Jiġifieri niżżewġu. Naqbel Franka kara. Imma irridu nagħmlu kollox kif jixraq u kif inhu xieraq. Kellem daqsxejn lil-ħija Enriku, dak il-kanonku tal-katedral. Frank inti taf daqs li ħuku daqsxejn diffiċli. Imma rridu nirranġaw, issa nkellem l-Alfonso, l-Ġiswaldo u l-Monsignor Di Pietro, forsi jkellmu huma. Naf, minti fuq kollox Pietro Kaxaro, imħallef u ġurat jisma' minnek żgur. Wara li marru diversi ħbieb biex ikellmu lil Enriku u Franka dwar il-permess biex jiżżewġu, Pietru Kaxaro sab illi kellu problema. Enrico de Burdino, il-kanonku tal-katedral, kellu sibijiet oħra. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Mela, battalikom qudiemi biex nikkonkludu diffikultà imqajma mill-kanonku Enrico de Burdino rigward iż-żwieġ ta' oħtu Franka miegħek, Pietru Kaxaro. Reverendu kanonku, jekk jogħġbok, erġa' spjegalna x'inhuma l-ħsibijiet tiegħek dwar dan il-każ. Il-manifku Pietru Kaxaro bagħat kemm il-darba nis-serji tu dal-aħħar minn xhur biex jitkellmu miegħi biex jien nagħti il-kunsens tiegħi biex ikun jista' jiżżewweġ lill-oħti Armla, Franca de Biglera. Nikkwota waħda mill-littri li batli. Kija ludictu matrimonju, intra ipsa et la dicta Franca, intra lo anima loru, ja era formato e spaccato. Jiġifieri, inti qiegħed tajt hawnhekk illi Pietro Kaxaro
diġa iltaqa ma' oħtok Franka u ftehmu bejnietom illi jiżżewġu. Allura kull ma kien jonqos kien il-kunsens tiegħek bħala ħula. Mhux esattament, Dawn eċċellenza. huma l-fatti, Kollox eċċellenza. sew, kollox sew. Ejjew inżommu l-kalma. Mela, Reverendu Kanonku, erġa' spjeganna il-fatti u l-opinjoni tiegħek dwar dawn l-istess fatti. Naf, spjegajthom kemm il-darba. Imma issa jeħtieġ illi niddeċidu aħna hawnhekk bejnietna tlieta. Jien nixtieq nagħmel kjarifika biex inkunu retti u tkun tista' ssir da sewwa quddiem Alla. Il-fatt huwa li missier Pietru Kaxaru kien parrinu fil-mamudija ta' Oħti Franka u dan ifisser li huma aħwa skont il-fidi. U billi huma aħwa wkoll fil-fidi, da ma jistgħux jiżżewġu. Mela, wara li smajt il-fatti kollha imresqa mill-Kanonku, u wara li ressaqt ukoll u tlabt il-pariri ta' ċerti esperti biex jirriċerkaw li każi simili. Ħalli jiena nkun nista' nagħti verdett tajjeb u rett skont il-liġi ta' Alla. Illum jiena l-Isqof Campolo niddikjara li dan iż-żwieġ bejn l-Armla Franca de Biljera u Pietro Kaxkaro jista' jsir skont il-liġi li trid omna l-Knisja imqazza u li ma ssib l-ebda oġġezzjoni. U dak il-każ jiena noqgħod fuq id-deċiżjoni informata tagħkom, Eċċellenza. U nagħti l-barka tiegħi biex dan iż-żwieġ ikun jista' jseħħ. Grazzi, eċċellenza. Nizik ħajr. Ħammur inwassal issa stess l-aħbar lil Franka. Franka, irbaħna. L-Isqof aċċetta li nistgħu niżżewġu. Kemm jien kuntenta fl-aħħar tal-binstema. Biss Enrico kien makak. Ġara xi ħaġa stramba. Il-Kanonku Enrico de Bordino ma kienx kuntent u ġara xi ħaġa li qalet l-inkwiet. U ħadd qatt ma sar jaf kif. Ma ta' hekk f'daqqa waħda. Ġara. Għax ħsibta sew u ddeċidejt li ma nidħolx fi żwieġ ieħor. Imma ġara. Kont ferħan jomejn ilu. Għaliex biddilt femtek? Taf kif ħadd kissirni xi ħaġa bħal din? Le, jiena ma rridx iweġġek, imma le ma nista' ngħid xejn aktar. Jien u int qatt ma nistgħu nkunu ta' xulxin. U ma jien se ngħid xejn aktar. Ħlifli aħjar hekk. Brava waħti. Etturi kemm int mara. Il-ġenna hija żgura lik. Franka kif kissirtni. Dak li fassalt f'moħħi li konna dar, tfal, familja. Iġġarraf kollu. Għaliex? Nibiddel l-imkien, nibiddel il-venturi. Skont Dun Brandano Kaxaro, in-neputi, Pietru Kaxaro kien sab faraġ f'din il-poeżija li sejħilha il-Kantilena. Brandano ftakar sew fl-anja ta' tieħu u meta kiber kitiba u ħalla kopja bejn l-atti notarili tiegħu fejn baqgħet hemmhekk sakemm instabet sekli wara fl-arkivji notarili. Hej il-pinna lil Kaxaru, nitolbok ja nisel maruf. Ħalli jixtiqux in-nimfi, ħadet ħsiebek il-muża tiegħek. Dun Brandano Kaxaro, min kien? Twilet fis-sena tal-1508, kien sar qassis
u kellu wkoll bosta artijiet u bini mifruxin ma' Malta u Għawdex. Għal 30 sena bil-1533 u l-1563 huwa ħadem ta' notar. L-atti tiegħu kienu miġburin f'68 reġistru ġewwa l-Arkivju Notarili tal-Belt Valletta u qalb dawn l-atti insibu t-tifkira tal-kantilena. Għalkemm ma għamel il-ġid għall-ilsien Malti, Dun Brandanu spiċċa fl-inkwiet bħala qassis. Fis-sena tal-1546, Dun Brandanu u oħrajn ġew mixlija quddiem l-isqof Domenico Kubelli li ma kinux qegħdin jgħallmu kif suppost it-tagħlim tal-Knisja Kattolika. Din hija akkuża serja li ġġib magħha pieni ħorox ukoll. Ma kienx l-ewwel darba li Dun Brandano ġie mixli li qed jipprattika tagħlim differenti minn dak tal-Knisja. Don Brandano Kaxaru, inti qiegħed tiġi akkużat quddiem il-qorti tal-Inkwiżizzjoni Rumana li tagħha jiena maħtur bħala rappreżentant f'Malta mill-Papa Piju IV li qed ixxerret minn jeddek u bażla tiegħek tagħlim differenti minn tal-Knisja b'diversi temi. L-ewwel, is-sagrament tal-qrar u ta' tqalbin. It-tieni, is-seta u l-infallibilità tal-Papa. It-tielet, l-indulġenzi li l-Knisja tqassam fost il-fidili tagħha. Ir-raba', is-siwi tal-Qudies tal-Palmejtin. Il-ħames, il-purgatorju u żminijiet li l-erwieħ mhux perfetti. Eċċellenza, jiena ma nistax niddiskuti daw it-temi kollha f'daqqa? Don Brandano, m'hemm xejn tiddiskuti. Jekk inti trid tagħmel parti minn din il-Knisja, inti trid timxi fuq it-tagħlim tagħha. Skont xhieda ta' Wenzu Falzon, int qed tiġi akkużat li minkejja l-fatt li inti qassis, inti għext għal aktar minn 20 sena mat-tifla ta' Ingilterra, Katarina Azzopardi. Kellu jiġri li skont l-ordnijiet tal-isqof, il-mara ta' Dun Brandanu, Katarina, kellha titlaq mid-dar tagħhom bit-tfal b'kollox u Dun Brandanu spiċċa waħdu. L-awtoritajiet tal-Knisja ħallewlu l-isem ta' qassis, imma dan kien għall-isem biss għax waqfuh milli jagħmel kopji tal-atti notarili tiegħu, waqfulu l-qudies u waqfuh ukoll milli jdaħħal il-flus mill-benefiċċji tiegħu. Dun Brandanu Kaxaru kien qiegħed mitluq waħdu u minsi minn kulħadd meta ftakar fil-kitba antika ta' qaribu Pietru, saba u beda jaqra. Waqati imramti u erġa' jibnija. Biddila inti l-imkien illi jew tiegħha. Min ibiddel l-imkien ibiddel il-vintura għaliex li radi għal kull xiber sura. Hemm mart bajda u hemm mart sewda u ħamra. Aktar minn dawn hemm trid minna tmarra.